Josuel Farrugia ta' 40 sena u Anthony Rapa ta' 52 sena baqgħu jinżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja li f'Ottubru li għadda serqu ġojjellerija u flus minn vetrina u sejf ta' ħanut tal-ġojjellerija f'Ħattart b'valur ta' madwar 400,000 euro. Il-Prosekuzzjoni spjegat kif fil-filmati tal-kameras tas-sigurtà instema' l-kliem fejn qallek li qegħdin li jindika li s-serqa saret bl-għajnuna ta' xi ħadd li seta' jagħti l-informazzjoni. Il-Qorti staqsiet jekk hemm xi indikazzjoni fejn setgħu kienu involuti persuni oħra. L-ispettur qal li kien hemm biss suspetti f'dan l-istadju. Niġerjan ta' 40 sena li Ħaż-Żabbar tressaq il-Qorti jakkużat li kkaġuna ġrieħi gravi fuq Niġerjan ieħor meta fit-28 ta' Diċembru gidimlu parti minn imnieħru u xoftu fi ġlieda taħraq f'dar Ħaż-Żabbar. Il-Maġistrat ordna li l-akkużat jinżamm arrestat u ħeġġet lill-Prosekuzzjoni biex tħarrek lill-vittma biex jixed mal-ewwel ċans. Qabel ħareġ mill-awla, l-akkużat niżel għall-kub tiegħ, jgħajjat u jibki jgħid jien mhux persuna problematika. Il-Maġistrat ikkalma lir-raġel u ħeġġu biex iġib ruħu sew sakemm ikun arrestat biex jitejjeb iċ-ċans tiegħu għal ħelsien mill-arrest. Il-Qorti poġġiet li Stephen Zammit ta' 55 sena taħt ordni ta' probation għal 3 snin wara li ammetta li seraq minn żewġ xiħwienet f'Birkirkara li jbew affarijiet tal-isport. Huwa ġie mixli li seraq ħwejjex mingħand il-Eurosport f'erba' okkażjonijiet bejn l-ewwel u l-14 ta' Diċembru u f'lejlet il-milied seraq ħwejjex mill-ħanut Team Sport. Huwa nstab ħati li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li ngħata f'każ separat f'Lulju li għadda. Il-Qorti rrimarkat li l-akkużat għandu bżonn l-għajnuna minħabba l-vizzju ta' droga. Żewġ Libjani li huma fost l-4 suspettati li kellhom x'jaqsmu ma' ħasil ta' flus li laħaq l-20 miljun euro poġġew taħt attakkuża wara li l-Qorti qalet li hemm biżżejjed provi kontrihom. L-akkużati tresqu quddiem il-Qorti wara li kienu arrestati lejn tmiem ix-xahar li għadda mill-Pulizija Maltija bl-assistenza tal-Europol. Huma qed ikunu akkużati b'ħasil ta' flus, b'attivitajiet finanzjarji bla liċenzja u b'involviment f'komplott kriminali.